Id-devoti minn madwar id-dinja f'dawn is-sigħat qed jinġabru fil-belt ta' Betlehem biex jiċċelebraw il-festa tal-Milied fl-Art Imqazza. Betlehem, fix-Xatt tal-Punent u l-post fejn twieled Ġesu mill-Palestinjani u l-barranin ilhom mis-sigħat bikrin jivvjaġġaw lejn l-inħawi għall-attivitajiet tal-għejliet il-Milied li jsiru fil-Knisja tan-Nattività u l-madwar. Ma naqsux it-turisti li ffurmaw sriebet twal biex iżuru l-grotta ġewwa l-Knisja tan-Nattività u li magħrufa bħala s-sit eżatt tat-twelid ta' Kristu. Sa dan it-tant f'Bethlehem ittella programm mimli attivitajiet tal-okkażjoni fosthom parata mill-Iskawts Palestinjani b'daq ta' tnabar u ċirimelli. Il-qudiesa ta' nofs il-lejl fil-Knisja tan-Nattività se titmexxa mill-Arċisqof Taljan Pierpa ta' Tista Bizzaballa li hu l-ogħla uffiċjal Kattoliku fil-Lvant Nofsani. Mistenni jkun preżenti fost oħrajn il-President Palestinjan Mahmoud Abbas. Iċ-ċerimonji tal-Milied ta' din is-sena f'Bethlehem huma partikolarment sinifikanti minħabba ritorn fl-inħawi ta' biċċa njama li jgħidu li ġejja mill-maxtura fejn kien twieled Ġesu. Din il-biċċa njama jew aħjar relikwa kienet ingħatat bħala rigal lill-Papa Teodoru l-ewwel fis-sena 640 u kienet ilha tinżamm fl-Ewropa għal aktar minn 1300 sena qabel spiċċat lura fil-Lvant Nofsani. Is-sena li waslet biex tispiċċa kienet waħda tajba għal belt ta' Betlehem li żaruha xejn anqas minn 3.5 miljun turist. Madankollu naqas l-ammont ta' Kristjani minn Gaza li qed iżuru Betlehem peress li Iżrael ta' permezz biss lil madwar 200 mill-mijiet li japplikaw biex imorru f'din il-belt.